Il-Belvedere taż-Żurrieq għadda minn proċess ta' tisbieħ u tħaddir kif proġett ta' Parks Malta ra tħawwil ta' aktar pjanti fi triq Wied iż-Żurrieq. Il-pjanti mħawla huma għażla li tikkumplimenta l-ekosistema tal-inħawi u l-ambjent sabiħ li toffri din iż-żona. Fost dawn hemm il-pjanti ta' tip Karizma Makrokarpa li għandha l-abilità li tadatta sewwa għar-riħ li jolqot lil din iż-żona u l-baħar li jinsab fil-viċin. Id-direttur ta' Parks Malta, Adrian Attard, spjega kif dan il-proġett huwa investiment dirett fil-kwalità tal-ħin rekreattiv li bosta jqattaw f'dan il-post. Din l-inizjattiva fin-naħa t'isfel ta' Malta iżewwaq sew l-ambjent naturali ta' pajjiżna li bosta Maltin ifittxu bħala opportunità ta' rikreazzjoni fi spazji miftuħa bħal dan. Is-Sindku taż-Żurrieq Rita Grima leqet dan il-proġett li sar fuq waħda mill-aktar toroq frekwentati fil-lokalità fil-waqt li appellat sabiex dawk li jagħmlu użu minn dawn l-akwati iżommu l-indafa. Il-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli saħqet kif dan il-Gvern huwa kommess sabiex ikompli jinvesti għal benefiċċju tal-poplu Malti Wawċi u għal ġenerazzjonijiet futuri.